Kien il-ġimgħa li għadda waqt il-programm Xarabank fuq il-PBS li Joseph Muscat staqsa lill-Prim Ministru jekk ippubblikax id-dokumenti kollha tal-Enemalta brabta mal-ġenerazzjoni tal-enerġija. B'reazzjoni għal dan fil-jiem ta' wara Lorenz Gonzi żvela l-ewwel darba li 5 snin ilu, gvern immexxi minnu kellu rapport mill-kumpanija Lehmeyer li propona il-qalba miż-żejt tal-gass. Minkejja din id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru, il-mexxej Laburista Joseph Muscat reġa' għamel din il-mistoqsija lil Lorenz Gonzi. Żgur li ppubblikajt ir-rapporti kollha li għandek dwar l-Enemalta u naħseb illi sewwa tagħmel sewwa li ddur dawra madwarek tiġbor in-nies li għandek f'dan il-qasam u tkun ċar ħafna u r-rapporti u għandek rapporti. U għandek rapporti oħra li n-nies għandhom għalfejn ikun jafu bihom dwar l-Enemalta tippubblikhom u mhux toqgħod tistenna kull ġurnata tgħaddi. Nerġa' nistaqsih il-Prim Ministru, żgur li ppubblikajt kollox dwar l-Enemalta. Joseph Muscat qal li għaddew 24 siegħa oħra u l-Prim Ministru għadu ma tax tweġiba ċara dwar jekk sar xi bil-każ tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-gazzetti jew jekk hu jew il-persuni ta' madwaru kienu xjafu minn qabel b'dan il-każ. U hemm bżonn illi l-Prim Ministru joħroġ is-sewwa fuq dil-biċċa. Jekk huwiex nhar il-Ħadd l-ewwel darba li kien xjaf b'allegazzjonijiet simili. Jew inkella hu jew nies qrib tiegħu kienux alerted dwar abbużi fl-Enemalta fil-kwistjonijiet tax-xiri taż-żejt. Joseph Muscat qal li jemmen li dak li ġie żvelat nhar il-Ħadd li għadda fil-gazzetti huwa biss il-wiċċ. Qal li kull sena Malta tixtri aktar minn 300 miljun euro f'żejt li jfisser li l-commissions ittieħdu fuq miljun euro kuljum f'xiri ta' żejt. Qal li din il-kwistjoni xukjat imma ma sorprenditx u issa qed nifhmu aħjar il-paniku li nqala meta l-Partit Laburista ddikjara li gvern ġdid imur għal power station li taħdem bil-gass. Iktar ma tlifna żmien, iktar għaddew il-ġranet u iktar ma għaddew il-ġranet, iktar xrajna żejt u iktar ma xrajna żejt, iktar infaqna miljun euro kuljum u iktar ma nfaqna miljun euro kuljum, iktar daħlu commissions. Dan juri l-ħtieġa li l-politiċi jkunu kontabbli. Joseph Muscat spjega kif kien il-Partit Laburista fl-ewwel ġimgħatej ta' kampanja elettorali li ħareġ bil-proposti fost oħrajn dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, tmexxija aktar trasparenti u inqas burokrazija, kif ukoll childcare centers b'xejn, proposti li tfasslu wara konsultazzjoni ma' oqsma differenti tas-soċjetà fost oħrajn tal-imsieħba soċjali. Hija din l-attitudni illi aħna ħadna u din l-attitudni illi beħsiebna inkomplu nieħdu. Attitudni pożittiva, attitudni ta' għaqda u ta' bżonn ta' bidla. Hija attitudni ta' tip ġdid ta' tmexxija illi għandu bżonn pajjiżna. Min-naħa l-oħra Gonzi PN issa qed jgħid li jaqbel mal-proposti tal-Partit Laburista, proposti li seta' wettaq fl-aħħar 25 sena. Joseph Muscat appella lil familji biex jarblu sew dak kollu li qed jgħidu l-politiċi. Arblu sewwa id-diskors li jingħadilkom mill-politiċi kollha, anke minna. Taraw minna what you see is what you get. Aħna il-proposti tagħna huma ċari, costed, ngħidulkom meta ħajitlu, kif ħanamluhom, kemm ħajiswew, minn fejn ħanġibu l-flus. Ħadd ieħor jitkellem flajru. Aħna nemmnu li rid ikun hemm politika konkreta ġan il-pajjiż dan it-tip ta' tmexxija konkreta jixraq. Crazy world, you're the diamonds, you're the pearls, let's